Is-sorsi differenti li pajjiżna juża biex jiġġenera l-enerġija u jagħtiha fid-djar madwar il-pajjiż huma kruċjali quddiem il-kriżi tal-enerġija li qed tħasseb l-Ewropa u ġabet bosta familji fir-Renju Unit arbtejhom biż-żieda qawwija fil-prezzijiet. L-inġinier tal-Enemalta Stefan Kalamatta, li huwa wkoll id-direttur eżekuttiv tax-xiri tal-enerġija u l-proġetti, spjega l-fatturi differenti li waslu għal din il-kriżi ġdida fil-qasam tal-enerġija, fosthom ħażna ta' gass li ma laħqitx mad-domanda għolja illi hemm. L-importazzjoni tal-gass mill-Russja ma kienx għoli daqskemm kien meħtieġ u l-importazzjoni tal-LNG u l-produzzjoni tal-LNG ma kienx għolja suffiċjentament biex ir-riservi jibqgħu suffiċjenti. Fil-fatt li ġara allura r-riservi naqsu u meta jiġri hekk meta inti għandek commodity fejn il-reserves jonqsu, it-tendenza hi li at one point il-prezz tal-riservi tal-commodity ħajitla'. L-inġinier spjega wkoll kif fortunatament sa issa Malta mhix tħoss ħafna l-effetti ta' din il-kriżi grazzi għal ftehim iffirmat magħruf bħala hedging u li jfissa prezz għax-xiri tal-enerġija fuq medda ta' żmien. Madankollu spjega kif il-prezz tal-enerġija mill-interconnector ola sew. Hawnhekk tenna li grazzi għad-diversifikazzjoni tas-sorsi tal-enerġija l-Enemalta qed tara li tixtri mill-inqas mill-interconnector u tifoka aktar fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija permezz tal-gass mill-impjanti ta' Dellimara. Dellimara 3 u Dellimara 4 il-prezz tal-gass, il-prezz tal-LNG huwa fiss, mela hemmhekk ma kenniex effett għalkemm il-gass tajb li wieħed jgħid li ola minn 20 euro per megawatt hour fil-bidu tas-sena qabad jola fis-sajf u dil-ġimgħa anke laħħaq 116 euro per megawatt hour. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli tenniet l-importanza ta' deċiżjoni għaqlija tal-Gvern li jiddiversifika s-sorsi tal-enerġija tiegħu. Dan għall-kuntrarju ta' dak li ried il-Partit Nazzjonalista li kritika kemm felaħ l-użu tal-gass fost sorsi oħra.